L-inżammi ta' 31 sena minħal minn żamm arrestat wara li weġeb mhux ħadd il wettaq żewġ hold-ups minn ħanut fil-Gżira u ieħor f'Taslima f'temp ta' 24 siegħa. Huwa kien akkużat ukoll li żamm numru ta' nies kontra r-rieda tagħhom li ġar strument li jaqtaw bil-ponta li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest fuq każ separat u li kien riċediv. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Galea ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Ahmed Tariq ta' 20 sena u Mohammed Elden ta' 26 sena tnejn mis-Sudan tresqu l-qorti akkużati li serqu minn karozza fil-Ħamrun. Il-każ seħħ is-sibt li għadda. Il-prosekuzzjoni xlietom li serqu pawċ mis-sitta wara b'madwar 60 euro fi flus kontanti, mobile u karti ta' kreditu fost oġġetti oħra. Ahmed wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrieħu nżamm arrestat, filwaqt li Mohammed wieġeb ħati u nbagħat 7 xhur ħabs. Il-qorti ordnat biex wara li skonta l-pena l-imputat jintbagħat lura pajjiżu. Robert Demek ta' 48 sena minħal minn tbagħat 24 xahar ħabs wara li ammetta li wettaq bosta serqiet. Huwa kien akkużat ukoll b'kompliċità f'żewġ serqiet oħra u li laqa għandu oġġetti misruqa u li sar reċediv. Żewġ żgħażagħ Tuneżini nataw sentenza sospiża wara li wieġbu ħati li ħallew pajjiżna bla passaport. L-ispettur tal-immigrazzjoni Hubert Gerada spjega li l-akkużati rikbu legalment fuq vapur li kien sejjer sqallija, ma l-wasla huma ġew irrifjutati li jinżlu l-art u ntbagħtu lura Malta. L-avukat tal-għajnuna legali qalet li l-akkużati xtaqgħu jħallu pajjiżna sabiex jingħaqdu ma' qrabathom. Il-qorti kkundannathom xahar ħabs sospiżi għal sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.